Net News jinsab f'pożizzjoni li żvela li r-raġel b'diżabilità li nstab imqatta biċċiet f'bagalja f'wiċċ il-baħar fl-inħawi tal-gżira kien qed jintuża bħala mezz biex tiġi trasportata id-droga, tant li hu spiċċa miet wara li l-istess droga infaqet fl-intern tiegħu. Din hija teżi li qed jimxu fuqha l-investigaturi li għadhom qed jistħarġu dan il-każ makabru tal-katavru li tnejn instab fl-inħawi ta' Distrend bil-bagalja tittella mill-baħar wara li kienet intlemħet minn raġel Skoċċiż. L-istess sorsi li tkellmu ma' Net News qalulna illi l-mannara ma intużax biex inqatel il-vittma imma biex tqatta l-katavru tiegħu. Dan għaliex ir-raġel mitkawża tal-istess droga li kienu poġġewlu fih sabiex tiġi traffikata. Il-mannara jidher li nxtrat mingħajr immangri fin-naxxar. Mhux esklusi li l-vittma kien se jaqbad titira l barra mill-pajjiż u dawk illi użawh għażlu b'mod konxju persuna b'diżabilità sabiex ma jsirux daqstant tfittxijiet fuqu. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin dwar dan il-każ sabiex tiġi stabilita l-identità tal-vittma u jiġu determinati iċ-ċirkustanzi ta' kif żviluppat din l-istorja. Il-Maġistrat Ian Farrugia qed imexxi l-inkjesta, sa issa l-Kummissarju tal-Pulizija għadu m'għamel ebda crime conference dwar dan il-każ serju illi ħasat pajjiż sħiħ. Intant għalkemm dan mhux qed ikun meqjus bħala omiċidju dirett, dan jista' jkun konsidrat bħala il-5 każ ta' xorta tiegħu illi seħħ din is-sena. Bl-erba' ta' qablu ikunu każijiet ta' qtil illi kollha għaddejjin bi proċeduri fil-qrati Maltin.